Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Iktar deputati tal-Partit Nazzjonalista jiddefendu l-aġir provokattiv tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament u barra minnu. Bid-deputat tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista Marketni Sammut ma jħallix li deputat Stanley Zammiti wieġeb biex iserraħ moħħu li jkunu li jiddefendi lil Bernard Grekku lil Carola Collina fost oħrajn. Kuntenti bl-aġir tagħkom dakinhar? L-aġir tagħna Saqsejt tal-onorevoli ma Zammiti importax. L-aġir tagħna dakinhar ma kienx aġir li jinstira. Saħansitra għal dan anke jekk wara dak li sar fil-Parlament u barra, il-folla saħansitra ħassita komda tintimida ġurnalisti u l-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borch Olivier jissotta lill-Prim Ministru. Iżda Sammut iddefenda dan għax skontu tagħhom kienet biss reazzjoni. L-aġir tagħna dakinhar kien reazzjoni. Skontu dan għax qed issir parodija tad-demokrazija. Aħna mhux ħanaċċettaw parodiji bid-demokrazija. Hekk irrepeta li qal il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perċi Kalaxxone. Dak li ġara l-bieraħ fi kliem il-kap tal-Oppożizzjoni fil-fatt kien parodija. Fil-fatt kliem Bernard Grek kien hekk. Parodija! L-aġir tal-Oppożizzjoni fil-Kamra inċita l-folla sakemm barra anke ġew attakkati ġurnalisti. Dan qabel Bernard Grek u Edrin Delija bdew diskorsi mimlija tajjir inkluż fil-konfront tal-Ispeaker tal-Kamra.